Il-Partit Nazzjonalista qed jibgħat messaġġ pożittiv ieħor meta jikkommetti ruħu li jirrimedja bi ħlas finanzjarju lil dawk kollha li xi darba sofrew inġustizzja fuq il-lan tax-xogħol f'entitajiet tal-Gvern fosthom Flair Malta, dik li kienet it-Tele Malta u anke l-Ene Malta. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius u l-kandidat Ivan Castillo. Bħala partit u gvern ġdid nazzjonalista, aħna nemnu li dak li huwa dovut lilek, dak li fl-aħħar, mill-aħħar huwa tiegħek, l-ebda gvern m'għandu iċaħdek minnu. David Agius qal li gvern ġdid nazzjonalista bħalma kommetta ruħu li jrot lura aktar minn 50 miljun euro misruqa mill-Gvern Laburista fil-kontijiet tad-dawl, irott ukoll dak li ttieħed minn ħaddiema li fil-passat sofrew inġustizzi f'entitajiet tal-Gvern. Huwa spjega li dan se jagħmlu permezz ta' skema apposta li għalija se jkunu allokati fondi neċessarji filwaqt li ħeġġeġ li kull min sofra inġustizzi fl-modi jersaq lejn il-Partit Nazzjonalista. Minnaħa tiegħu l-kandidat tal-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista Ivan Castillo qal li Gvern Nazzjonalista hu kommess li jfassal leġiżlazzjoni li tiżgura li sitwazzjonijiet simili u li mhumiex aċċettabbli għall Partit Nazzjonalista jiġu evitati. Pala fil-każ tas-serq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Gvern ġdid nazzjonalista mhuwiex se jitnikker jew ikkaxkar saqajh. Anzi, aħna impenjati li flus in-nies jingħataw lura lin-nies. Ivan Castillo tenna li Gvern Nazzjonalista se jsaħħaħ l-Ombudsman u jkun qed jieħu r-rakkomandazzjonijiet tiegħu bis-serjetà u jimplementhom kull fejn hu possibbli. Huwa saħaq ukoll li jekk Gvern Laburista jibqa' ma jtix rimedju lil dawk li sofrew fil-passat, Gvern Nazzjonalista se jkun qed jiżgura li jkunu li jagħmel dan.